Il-Pulizija kkonfermat li se tinvestiga dak li ħareġ mill-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi dwar l-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Għal-mistoqsijiet ta' One News dwar fatti ġodda li ħarġu mix-xhieda ta' George Farrugia, il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit wieġeb li l-Pulizija m'għandix triq oħra ħlief li tinvestiga kull informazzjoni li tiġi konoxxenza tagħha dwar possibilità ta' ksur ta' liġi. Fix-xhieda tiegħu quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi George Farrugia ħareġ dettalji li ma kinux magħrufa qabel. Fosthom li fil-miliet ta' bejn l-2010 u l-2012 huwa ta' qatt ta' rigali lussużi lill uffiċjali għoljin tal-Ene Malta kif ukoll donazzjoni ta' 2000 euro lil Austin Gatt qabel l-elezzjoni ġenerali. Il-ġurnal L-Orizzont tal-ħamis qal li l-Pulizija ma kienx taf b'din id-donazzjoni għax Austin Gatt ma semma xejn meta kien qed jiġi interrogat fid-depow tal-Furjana. Il-Malta Today tal-erba' min-naħa l-oħra rrappurtat nuqqasijiet li saru qabel l-elezzjoni ġenerali mill-Pulizija bħal każ li ma ċċekkjatx il-kontijiet bankarji ta' Farrugia fosthom dawk fl-Iżvizzera. Dawn in-nuqqasijiet għal il-ġurnal Malta Today saru minħabba raġunijiet elettorali. Fuq dawn in-nuqqasijiet One News taqsal il-Kummissarju tal-Pulizija sabiex jgħid jekk kienx informat bil-lista ta' rigali lussużi, kienx jaf bid-donazzjoni ta' Austin Gatt u x'ser jiġri mill-investigazzjoni. Il-Kummissarju tal-Pulizija tenna li mhux fl-interess tal-ġustizzja u tal-investigazzjoni li l-Pulizija tiżvela l-linji investigattivi tagħha. Madankollu ikkonferma li ser jiġu investigati fatti ġodda li ħarġu mill-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi.